Alex Perici Kalaxxone kien l-uniku wieħed li tefa' ismu biex joħroġ għal kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser li għallula żewġ karigi fil-partit il-kandidat li tefa' ismu se jtellaq waħdu. Meta ġie biex jala iż-żmien biex wieħed jesprimi l-interess għal kariga numru 2 fil-partit ta' Bernard Grech ma kien hemm ħadd mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li xtaq jidħol għal viċi kap biex fl-aħħar minuti wara ġimgħa miftuħa tefa' n-nomina tiegħu Perici Kalaxxone, meqjus qrib ħafna tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Alex Perici Kalaxxone, ex-kaxxier tal-Partit Nazzjonalista, kien ukoll President tal-Eżekuttiv tal-Partit fi żmien meta kienet jiġi imminat Adrian Delija u meta l-istess Delija ġie sfiduċjat mill-istess eżekuttiv li kien immexxi Perici Kalaxxone. Fil-fatt, Kalaxxone kien laqgħa l-Eżekuttiv malajr biex jittieħed il-vot ta' sfiduċja f'Delija fis-sajf tal-2020. Alex Perici Kalaxxone kien ħareġ anki għal kap tal-Partit Nazzjonalista u kien wieħed mill-magħżula tal-establishment fl-elezzjoni għal kap tal-2017. F'elezzjonijiet differenti huwa kien kandidat nazzjonalista, iżda qatt ma ġie elett. Taħt Lorenz Gunzi kien kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li fiha kiseb ftit iżjed minn 1000 vot u kontesta wkoll l-elezzjonijiet ġenerali fi żmien Simon Busuttil u li għaddiet. F'tal-aħħar kiseb inqas minn 1000 vot minn żewġ distretti. Fl-aħħar jiem issemmew xi ismijiet ta' persuni li jistgħu jiġu mbuttati għal viċi kap. Fost oħrajn kien hemm Markantni Sammut li kien qed jikkunsidra bis-serjetà biex joħroġ. Iżda sigħat wara li faqqet il-ġlieda bejn il-fazzjonijiet fosthom bejn Joe Giglio u Carol Aquilina, David Casa u ta' Repubblika, Sammut għażel il-kawtela u li ma jidħolx bejn il-Basla u Xrita. Dan anki jekk mill-elezzjoni ta' Marzu l-hawn beda jindies mal-fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista. Ma Sammut eskludew li joħorġu għal viċi kap ukoll Joe Giglio u Ivan Bartolo. Fil-waqt li fl-aħħar sigħat qatala rasa wkoll il-viċi kap attwali David Agius li sa din il-ġimgħa baqa' meskludix li se jitfa' ismu. Bis-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali jgħidulna li Agius baqa' jittama li jekk ma joħroġ ħadd jibqgħu. Wara tibdil li sar fl-istatut, il-Partit Nazzjonalista se jerġa' jkollu viċi kap wieħed. Perici Kalaxxone mhuwiex deputat fil-Parlament. Għal din il-kariga, Bernard Grech kien qal pubblikament li jixtieq mara u fl-aħħar jiem issemmew Janice Ketkuti u Graziella Gallia, it-tnejn deputati.